Insellmilkom. Illum is-Sibt 23 ta' Jannar u nilqakom għal Quddisa Rożarju mmexxija minn Don Jimmy Bonici. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu kif Ġesu mhux qed ikun mifhum lanqas minn qrabatu. Mulej, għamel li npoġġu lilek l-ewwel f'ħajjitna u nimxu dejjem warajk, anke meta ma nifhmux il-pjanijiet tiegħek. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Insellmilkom illum f'il-Quddisa li dejjem hija għadd ta' ringrazzjament lil Alla nixtieq nwassal ukoll il-gratitudni tagħkom lil Alla s-servizz li ningħataw minn diversi nies. Din il-ġimgħa stess xi ħadd li waqqafni fuq iż-Zebra Crossing waqqaf li biex naqsam mbagħad irringrazzjani għas-servizz li qed jingħata permezz ta' dan il-quddies. U għalhekk jew nirringrazzjaw lil Alla ta' tant nies li bil-ġenerożità tagħhom qegħdin jakkumpanjawna sabiex aħna lkoll ngħixu bħala familja waħda. Hekk jew nfaħru lil Alla li hekk jasal għandna permezz ta' persuni differenti. Nitolbu mal-ewwel nett lil Alla l-ħniena tiegħu anke fuq in-nuqqasijiet tagħna. Iben il-waħdin li għarraftna dak kollu li smajt mingħand il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Iben il-bniedem li ma ssejħilniex għaddejja iżda ħbieb, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mallem tagħna inti għażiltna u ħtartna sabiex nagħmlu ħafna frott. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej inti taf li l-ħsibijiet tal-bnedmin huma dgħajfin u nċerti. Bl-interċessjoni tal-Verġni Mqazza Marija li minna ibnek sar bniedem, għatina l-parir tiegħek biex narfu dak li joġob lilek u jmexxina fil-ħidmiet tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, fis-santwarju hemm tinda dik ta' quddiem li fiha kien hemm il-kandelabru u l-mejda bil-ħobs tal-preżenza quddiem il-mulej. Din it-tinda kienet tissejjaħ il-post qaddis. Imbagħad wara t-tieni velu kien hemm tinda oħra li kienet tissejjaħ il-post il-qaddis. Imma Kristu ġie bħala qassis il-kbir tal-ġid li diġà ġie u daħal minn tinda aqwa u aktar perfetta li mhijiex maħduma bl-idejn il-bniedem, jiġifieri mhijiex ħolqien ta' din l-art. U daħal darba l-dejjem fis-santwarju, mhux bis-saħħa tad-demm tal-mos u tal-oġġiela, imma bis-saħħa ta' demmu stess. U hekk kiseb il-fidwa l dejjem. Jekk id-demm tal-mos u tal-gniedes u l-irmiet tal-oġla imraxxax fuq dawk li huma mniġsa jista' jqaddishom billi jagħtihom l-indafa tal-ġisem, kemm aktar id-demm ta' Kristu li bl-Ispirtu dejjem offra lilu nnifsu vittma safja lil Alla jista' jnaddaf il-kuxenza tagħkom mill-emil mejjed biex taqdu lil Alla l-ħaj. Il-kelma tal-mulej. Assal minn wiġbu flimkien, tela Alla bajjat ta' ferħ. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Popli kollha ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lil Alla, għax il-mulej il-oli u tal-biża
sultan kbir fuq l-art kollha, flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daqq tat-trombi. Għannu lill-Alla, għannu lis-sultan tagħna, għannu, flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ. Għax Alla is-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena ta' għanja sabiħa, isaltan Alla fuq il-ġinus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu, flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ. Iftħilna qalbna mulej biex nifmu dak li jgħid ibnek. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu mar id-dar u l-kotra reġgħet inġemet hekk li anqas biss setgħu jieklu. Rabatu malli semgħu ħarġu biex iżommuh għax qalu li tilef moħħu. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelju tnatfu minn ħtijietna. Forsi Evanġelu qasir ħafna, għal-bidu forsi sorprendina bil-mod kif jalaq, qalu li tilef moħħu, qed jitkellmu fuq Ġesu dak li llum nozzu tant insara madwar id-dinja li hekk fl-ewwel qari rajna li huwa dak li daħal il-ġewwa mill-velu fil-qaddis, dak li permess tiegħu aħna nsalvaw, imma qed insibu dan il-kelma. U forsi dak li l-bieraħ rajna d-dixxipli għażel it-tnax, eżatt wara jidħlu f'dis sitwazzjoni aħna bil-Malti għandna l-espressjoni tidħolx bejn il-basla u oxrita. Huwa parir ta' prudenza, mhux hekk li inti ma tidħolx għall-inkwiet bla bżonn li tkun attent ma tiġrix. U id-dixxipli allura qegħdin jidħlu bejn il-basla u oxrita f'din it-tensjoni, hekk għandek il-niesu ħarġu għalih għax ħasbu li tilef moħħu. Għandek l-Erodjani u l-Fariżej li qed jippjanaw kif se jirduh. Eżatt wara dal-Vanġelu insibu l-Fariżej li jgħidu li Ġesu bis-saħħa ta' Belzebul qiegħed jagħmel da kollu, dan qawwa tax-xitan għandu fih. Dixxipli qed jidħlu bejn il-basla u oxrita. Fil-verità, lil Ġesu rawh li huwa bniedem prudenti li ma jidħolx għall-affarijiet bla doċċ. Rajnieh meta kien hemm l-Erodjan u l-Fariżej qed jippjanaw biex jeqirduh, kien kapaċi jmur daqsxejn għall-kwiet, jitlob biex ma jinħakimx mill-biża'. Jekk kien hemm il-folla li qegħdin jiġru warajh, għallhom żommu li dajs aħna nersaq daqsxejn iktar fil-bot biex ma jinħakimx mill-fama, pereżempju, li jagħmel l-affarijiet għax irid il-fama. U jekk kien hemm l-ispirti ħżiena li kienu qegħdin jgħidulu aħna nafu minn inti l-qaddis ta' Alla. Isikkithom ma jridx jagħmel patt mal-ħażin. Le, Ġesu ma jaqbadx jintefa' bla doċċ. U d-dixxipli raw dik. Imma fl-istess ħin raw f'Ġesu mhux biss dal-bniedem ħieles li ma jidħolx bejn il-basla u oxrita, imma fejn għandu bżonn jidħol biex jagħmel il-ġid, hemmhekk jagħmelha. Ġifieri jaf li dik is-sitwazzjoni mhux se ġġiblu l-ħajja faċli, imma x'huwa l-ġid li jixtieq jgħaddi jagħmlu. Hemm din il-logħba bil-kliem fl-oriġinali joħroġ iżjed ċar li Ġesu ġie f'dar u reġgħu ġew il-folla
għandek dal-kontrast bejn id-dar, is-sens ta' familja, is-sens ta' armonija li toffri is-sens sħiħ tal-kelma dar, u għandna min-naħa l-oħra l-kontrast mal-kelma folla. Aħna nitkellmu wkoll ġieli fuq ġgajta, dawk li għajat forsi ma m'hemmx għaqda, m'hemmx armonija, hemm diżigwaljanza, hemm l-injoranza. Il-kelma kienet tirreferi wkoll jisu dawn aħna għandna l-espressjoni u xek dan qatt ta' nies injoranti. Ekku għandna dal-kontrast fejn Ġesu qiegħed jagħmilha faċli issa lil dawk in-nies, jagħti lil dawk in-nies il-possibilità li jsiru familja, ma jibqgħux ġgajta jgħidu li kapaċi jkunu mifrudin, hemm distanza bejn is-sinjur u l-fqir, li kapaċi jagħmlu ħsara lil ħaddieħor u jgħidu salbu. Ġesu kapaċi jibdel din il-ġgajta, jibdilha f'komunità li kapaċi jgħixu flimkien. L-istess dinja li l-mulej ħallilna li Alla tagħna li kapaċi nibdlu aħna fiżjed firda bejn il-fqir u s-sinjur, għax meta ma naħdux ħsieb dak li l-Papa jsejħilha id-dar komuni tagħna, jekk neqirduha, allura l-fqir l-iktar li se jbati, iż-żgħir l-iktar li se jitħabat. Ekku Ġesu jidħol f'dar biex jagħmel possibbli li anke id-dinja nagħmluha dar għal kulħadd. Ekku Ġesu ma jiddejjaqx jidħol hemm u naturalment għaliex ikun qed imiss il-punti li aħna rridu nibqgħu maħkumin magħhom biex ma niċċaqalqux u allura biex ma ninkludux l-oħrajn, allura jippruvaw min iżommu, min jirristrinġih, min jipprova jeqirdu, għandek dawn da kollu għaddej. Imma hemmhekk Ġesu ma jibżax. Jaf x'jixtieq li jaħloq dar, jagħmilna familja, li jagħmilna nies li nieħdu ħsieb xulxin, li nieħdu ħsieb id-dinja li xi dar lil mulej ħelja għalina u jekk ma noħdux ħsieb allura mbagħad issir ħsara lil kulħadd. Ġesu jaf li għax qed jagħmel hekk, ħajduru kontrih. Id-dixxipli imma mbagħad għarfu wara min ħajimxu. Jekk hux se jimxu mal-kumdità jew jimxu wara Ġesu li huwa l-bniedem ħieles li jgħinna biex nibnu familja u li jwassalna għal qdusija. Hekk anki aħna llum ukoll, hekk iridu nagħmlu din l-għażla bħal Marija. Hekk Marija ma żommx lil Ġesu taħt il-ħakma tagħha, imma żommu b'tali mod li jista' jsir l-imgħallem tagħha. Ftit versi wara dan Ġesu jgħid min huma ommi, min huma ħuti. Huma dawk li jagħmlu r-rieda ta' Alla. Dik li tagħmilna familja. Hekk jew aħna wkoll nagħmlu din l-għażla li ma nitlux bil-qatbas law qoxrita għaliex nagħmlu deċiżjonijiet bla doċċ li ma nkunux prudenti. Imma iva fejn hemm bżonn nimxu wara Kristu biex noħolqu sens ta' familja, biex nagħtu każ ta' min l-iktar dajjef, fejn għandna bżonn nieħdu deċiżjonijiet biex nieħdu ħsieb id-dinja ħalli tkun dar għalina ma anke dar għal min ġej warajna, fejn hemm firdiet u nistgħu nġibu l-paċi b'kelma, biħsieb, parir tajjeb, jew ma nibżgħux nagħmluha. Bil-prudenza, bl-għaqal, imma nieħdu deċiżjonijiet, nagħmlu ġid. Il-mulej żera ħafna kapaċitajiet fina, dik hija triq li twassalna l-qdusija biex aħna nigħixu ma' Alla. Aħna nirringrazzjaw lil Alla l-Missier għaliex tagħna lil Ġesu bħala triq tagħna nresqu t-talbiet tagħna qudiemu. Jekk l-ewwel qed nitolbu għall-Knisja kollha għalina l-koll biex ma nibżgħux li ngħixu l-kelma ta' Alla anke jekk kultant tidher tistona ma' ċertu valuri tad-dinja għalkemm forsi lilna wkoll jistgħu jarawna li tlifna moħħna imma jew nitolbu ma jkollniex din il-biża li ngħixu dak li hu sewwa, dak li hu sabiħ quddiem Alla. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nixtieq nitlob ukoll għall-ġenituri u għall-edukaturi kollha sabiex
Fuq l-eżempju anke ta' Marija jarfu jagħtu eruq tajba lill-ulied, jagħtu prinċipji sodi u valuri li jixirqu l-bniedem, imma wkoll jagħtu l-libertà biex kull persuna taraf il-vokazzjoni tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal membri tal-familji tagħna, għan nies li nafu, speċjalment għal dawk li nafu li qegħdin jitħabtu ma' diversi diffikultajiet u forsi qed jgħejjew jew jaqtaw qalbhom. Tolbu għal dawk li ma nistgħux naraw minħabba ċirkustanzi, hekk mhux faċli niltaqgħu magħhom, forsi nħossuna li nixtiequ nagħmlu xi ħaġa iżjed imma ma nistgħux minħabba d-distanzi, hekk jew nofru t-talba għalihom biex il-mulej hekk jara l-bżonnijiet tagħhom u jagħtihom dak li l-aħjar għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier Qaddis aħna nirringrazzjawk għaliex inti tisma' dak li hemm f'qalbna l-karba tagħna, tisma' il-leħen tal-fqir, tisma' l-leħen ta' min qiegħed jitħabat mal-mart. Għatina l-preżenza u l-qawwa tiegħek. Int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li din nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Birek int mulejra tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dal-imbit li din nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla għamel li bis-saħħa tal-Ispirtu tal-parir it-tajjeb li xeħet id-del tiegħu fuq il-Verġni Marija għaddejja tiegħek, dawn l-offerti tagħna jkunu jogħġbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l fuq, Nerfawhom lejn niżuħar lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti imlejt lill-Verġni Mqazza Marija b'kotra ta' doni tal-Ispirtu Santu biex tkun u sieħba li tassew tixraq lil feddej. Imwettqa b'dawn id-doni fiċċed dejjem li tkun taf x'in ir-rieda tiegħek. Ħatamilha bil-ħeġġa kollha ta' qalba, bilena faħret il-kobor tal-ħnina tiegħek u ntrabtet għal kollox mal-fema tat-tieba tiegħek li ġġeddet kollox fi Kristu. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħan għal dejjem quddiemek li qimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdussija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk miċ-ċokon tagħna, nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fl-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Aqgħadha fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha, ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostlu mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Narfu li aħna Alla wieħed missier ta' kulħadd biex jagħmilna familja waħda. Nitolbuh flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni jagħtina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi l xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi dnub tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Aħna nagħmlu t-tifkira tal-Verġni Marija il-parir it-tajjeb, ħadna sehem fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa, għatina li nitalmu x'inhu dak li jogħġob lilek, ħalli jistħoqilna niksbu s-salvazzjoni b'ibnek Ġesu, li tajtulna permezz tal-Verġni Marija bħala kunsillier tal-aġeb u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lill-Alla. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlessejna u jqaf magħna, glorja lill-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima u li inti jomna li kisma' talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna, u ġusi tiegħi jaħfrinna nubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irbieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Alla. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek kan fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Irna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Irna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfol lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Sirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slim għalik li l-ek inajtu, li xana turufnati u li teva, li l-ek nitnedu aħna li nibku nolf u f'dan il-wit ta' dmu, ija mela avukata tana dawar lejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina, urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-semek kan fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erbieħ tal-Purgatorju għattijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Tanija tal-Madonna, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier eternalla, Henna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, Henna lina, Spiritu qaddis Alla, Henna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, Henna lina, Mqazza Marija, itlob għalina, Mqazzom Alla, itlob għalina, Mqazza xebba ta' xbejbit, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob Om għalina, il-Knisja, itlob Om għalina, tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb,
itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, Bib tas-sema, itlob għalina, Kewba ta' filgħodu, itlob għalina, Saħħa tal-morda, itlob għalina, Kien tal-midinbin, itlob għalina, Farax tal-migranti, itlob għalina, Farax tal-imniktin, itlob għalina, Għajnuna tal-insara, itlob għalina, Sultana tal-anġli, itlob għalina, Sultana tal-patriarki, itlob għalina, Sultana tal-profeti, itlob għalina, Sultana tal-apostli, itlob għalina, Sultana tal-martri, itlob għalina, Sultana tal-konfessuri, itlob għalina, Sultana tal-verġni, itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana mnista mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-familja, itlob għalina, Sultana tal-paċi, itlob għalina, Għaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, Għaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, Għaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, enna lina, Lopalina qaddisom Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slima għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denni. Amen. Litanija tal-qaddisin, San Ġusepp, San Sebastian Martri, Itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Oħru lil Alla flimkien ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbierek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha,
Mbierek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu. Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb, il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada l-ħadd fid-9:30 ta' filgħodu l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi se jiċċelebra qudiesa mill-Knisja ta' Santa Katarina fiż-Żejtun magħrufa bħala il-Knisja ta' San Girgor. It-tfal jistgħu segwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. Inħeġġu l-tfal u l-ġenituri biex iżuru din il-website u jidħlu fis-sezzjoni Liturġija tal-ħadd. Il-kumplament tal-għodwa tajba.